iktar offerti minant il-Vodafone fuq dak smartphones li dejjem xaqtu. Mela, hekk għandna l-LG L52 u l-Blackberry Z10. Mela, ħanibdom bil-Blackberry. Ġifri l-Blackberry l-pezz tiegħu kif inbidel? Naqas 100 euro. Ġifri dan ukoll naqas 100 euro. U hekk għandi l-LG L52. Ġifri l-pezz tal-LG kemm hija? 169 euro. Mela, xed tistgħu tistgħu tixtru dawk is-smartphones li dejjem xtaqtu għal prezz inkredibbli mingħand il-Vodafone. Morru l-outlets kollha Malta u Għawdex.